il-gvern Malti lesta b'suċċess negozjati mal-Kummissjoni Ewropea fuq il-programmi operattivi ta' fondi Ewropej ta' bejn l-2021 u l-2027. Il-total ta' dawn il-pakketti jilħaq 2.2 biljon euro dan tħabbar fist għarrija mil-gvern fejn li dawn il-pakketti operativi ta' fondi Ewropej inħal u fizzmin rekord ta' 18 il-xjar. Għaw nekġi li dawn il-negozzjati saru għat il li l-gvern t-jinn negozzja u koll il-pjan tal-kupru u reżiljenza ta' pajizna min ħabba l-kupru tal-pandemija. Il-pas li jmiss u għal-pajizna jibda jiplementa il-mizuri b'dawn il-fondi Ewropej. L-akbar pakket ta' fondi u għadak ta' fondi Ewropej għall zvilup reġjonali, il-Fond ta' Koezjoni u l-Just Transition Fund li joddu għal-madwar biljon euro. l european Social Fund Plus u ta' aktar Min 200 miljon euro u għara jisegwi il-pjan strategiku tal-politika agrikola komuni li jott għal 166 miljon euro. Il-ministru responsablu mill fondi Ewropej Silvio Xkembri ringrazzja li l-dawk li kienu involuti biex il-negozja u dawn il-fondi. Ma is il-segretarju parlamentar responsabli mill fondi Ewropej Chris Bonnet għal li dan il-program jinvolvi l-akbar pakket ta' fondi Ewropej li l-gvern malti il -negozia temna mal l-Kommissjoni Ewropea li sal ħartas ta' sena għal għalaqna, n-negozjati, un-nexinna għal qabel. Dan ifisser il-li aħna ħdimna tajjeb ħafna u l-Kommissjoni il-rekonoċxiet il-xol il-li il-gvern. Tantu il-li u ma stess e, edinu għossu un ħafna, jaħdmu mal ma gvern malti fil-fat għal n-negozjati u anki l kommissjoni Ewropea taf il-li ma' nata fej e